Insellmulkom. Hekk nilqawkom għat-tifħir ta' Żbiħ-il-Jum, illum it-2 ta' Mejju, it-tifkira ta' San Atanasju, Isqof u Duttur tal-Knisja. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu huwa r-Raj il-kbir, ejjew nadurawh Alleluja. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana trat il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Għax Alla kbiru il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Ejjew inqimmuh u ninxteħtu quddiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna, u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-nax tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisa lu jenet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux, għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi, ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu huwa r-Raj il-kbir, ejjew nadurawh. Inxandru r-reb u l-ġieħ ta' bniedem Talla li kien mexxej infaħħar mis-siraqli, għaddej fidil li sidu mlieħ bilena fis-saltna tiegħu. Batu l-mulej fil-popli biex jaqdihom ta' saċerdot mexxej u mallem tajjeb, bl-imħabba u l-erf bi kliem u ħajturihom it-triq tas-sema. Nersqu bit-tama u nitolbuh li fuqna tinżel il-maħfra u kull għajnuna f'waqta, u bit-talb tiegħu jerfa' lejn is-sema xewqatna kollha. Lil Alla waħdu seta il-ġieħ u s-saltna, għax tiegħu il-glorja ta' smewwiet għal dejjem u jmexxi d-dinja kollha u sħiħa jżomma fil-liġi tiegħu. Amen. Il-kliem li jien qedtilkom huwa spiritu u ħajja. Alleluja. Qalbi kollha ngħajatlek, weġibni mulej, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Lilek insejjaħ, salvani int, u nħares il-preċetti tiegħek. Sa minn qabel is-sebħ nitlob il-għajnuna u fi kliemek jien nittama. Bajnejja miftuħa tur is-sarit tal-lejl, jien noqgħod naħseb fuq il-weda tiegħek. Isma' leħni mulej fit-tiba tiegħek u żommni ħaj skont id-digriti tiegħek. Orbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li tbedu mill-liġi tiegħek. Imminti ħdejja mulej, sewhuma l-preċetti tiegħek, jien inni naf mill-preċetti tiegħek li għal dejjem int waqqafthom. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kliem li jien qedtilkom huwa spiritu u ħajja. Alleluja. Mulej, inti bnejt it-tempju u l-artal fuq il-muntanja qaddisa tiegħek. Alleluja. Alla ta' missirjieti sit il-ħniena, bil-kelma tiegħek int li għamilt kollox, berfek sawwart il-bniedem biex jaħkem fuq il-ħlejja li jien għamilt, biex iriġi d-dinja bil-qdusija u bis-sewwa u jaqta' l-ħaq fema sinċira. Għatini l-erf li qiegħed ħdejn it-tron tiegħek, la twarrabnix minn fost il-qaddejja tiegħek, għax jien qaddej tiegħek bejn il-qaddejja tiegħek. Bniedem dajjef li jintem qasir l-omor, bniedem li m'għandux ħila jifhem
il-ħaq u l-liġijiet tiegħek. Għax ukoll minnu perfett fost il-bnedmin, jekk jonqsu l-erf li jiġi minnek jitqies bħal xejn. Tiegħek u l-erf li jaf l-emejjel tiegħek, u kien miegħek intu tagħmel id-dinja. Huwa jaf x'inhu dak li joġob lilek, x'inhu issewwa skont il-kmandamenti tiegħek. Ibgħat l-erf mismewwiet imqazza, ibgħatu mit-tron glorjuż tiegħek biex jieqaf miegħi fit-tħabbrik tiegħi, ħankun naf x'inhu li joġob lilek. Għax huwa kollox jaf u kollox jifhem, f'kull ma nagħmel imexxini bil-għaqal u bil-glorja tiegħu iħarisni. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej, int bnejt it-tempju u l-artal fuq il-muntanja qaddisa tiegħek, Alleluja. Jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja, Alleluja. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħuh popli kollha, għax kbira hi t-tiba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Alleluja. Tallimt l-erf bla ebda fehma ħażina, u t-tagħlim li ħadd m'għandix soba ngħaddih l-oħrajn. Ma rridx naħbilana tiegħu, u teżor bla qiegħ l-bniedem, u dak kollha li jiksbu lilu jiksbu wkoll il-ħbiberija mal-Alla, għax minħabba d-doni tat-tagħlim isiru jogħġbuh. L-erf tal-qaddisin ixandruh il-popli Alleluja, Alleluja. U l-Knisja tenni t-tifħir tagħhom, Alleluja. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. L-erf tal-qaddisin ixandruh il-popli Alleluja, Alleluja. Il-bnedmin bil-għaqal ikollhom fuqhom dija bħal dik tas-sema, u dawk li jkunu waslu il-ħafna fis-sewwa ikunu jiddu bħal kwieka bħal dejjem ta' dejjem. Alleluja. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael, għaliex ġie jżuru jifdi l-poplu tiegħu, u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu, bħalma kien wiegħed fl-imoddi fomm il-profeti qaddisin tiegħu, biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li jobgħoduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef bl-Abraham missierna li jagħtina, li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu, biex tarraf lill poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna, li batinna mill-għoli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-bnedmin bil-għaqal ikollhom fuqhom dija bħal dik tas-sema, u dawk li jkunu waslu il-ħafna fis-sewwa ikunu jiddu bħal kwiekeb għal dejjem ta' dejjem. Alleluja. Kristu huwa r-raj it-tajjeb li taħajtu għan-nax tiegħu. Irroddulek ħajru fiċ-ċokon tagħna nitolbuh u ngħidulu, ira il-poplu tiegħek mulej. Kristu intoġbok tbiegħed fil-Knisja tiegħek raja qaddisa bħal eżempju tat-tiba u l-imħabba tiegħek. Ibqa' uri l-ħnina tiegħek magħna brajja bħalhom. Int għadek taqdi l-uffiċċju ta' raj spiritwali permezz ta' dawk li tqiegħed f'ismek fuq il-merħla tiegħek. Żommna dejjem fit-triq it-tajba
taħt il-ħarsien tal-mexxejja tagħna. Bil-qaddisin tiegħek li fidejhom tafda l-popli turina lilek innifsek bħala t-tabib tar-ruħu tal-ġisem. Kompli fina bla qiegħda l-misteru tal-ħajja u l-qdusija. Inti provri bnedmin qaddisa biex jiraw il-merħla tiegħek bil-għaqal u l-imħabba. Xerret id-doni tiegħek fuq ir-rajja spiritwali tagħna f'dawn il-gżejjer biex jarfu iqazzuna. Wejja issa fiskiet nofru t-talb tagħna il-missierna tas-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla ta' dejjem tista' kollox, inti mlejt bil-qawwa l-isqof sana ta' Nasju biex berg fbir jiddefendi l-verità li jibnek u għallem. Fiħnina tiegħek għatina li nifirħu bit-talim u l-ħarsin tiegħu u li dejjem iżjed narfuk u nikbru fl-imħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U tal-eżis l-lum dil-Quddisa qegħdin nofru għal Giuseppe, Ġolina u Edmund Buġejja. U l-Knisja l-lum qed tiċċelebra l-festa ta' San Atanasju, isqof u dottur tal-Knisja. Għalhekk jew nitolbu l-mulej biex dil-Quddisa terġa' tkun laqgħa tagħna mal-mulej fejn naħallu lilu jkompli jibdilna bil-mod il-mod. U biex nitħejjew tajjeb għal dan il-misteru, ejjew issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox,
inti mlejt bil-qawwa l-isqof San Atanasju biex gvern kbir jiddefendi l-verità li jibnek u Alla. Fi ħnina tiegħek għatina li nifirħu bit-tagħlim u l-ħarsin tiegħu li dejjem iżjed narfuk u nikbru f'imħabtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-Knisja kienet fi sliem fil-Ludija u l-Galilea u s-Samarija kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l quddiem fil-biża' tal-mulej u tiżdied fl-għajnuna tal-Ispiritu Santu. Ġara li Pietru huwa u jdur dawk l-inħawi kollha niżolu kollha għand il-qaddisin li kienu joqogħdu lidda. Hemmhekk sab raġel mifluġ jismu Ena li kien ilu 8 snin mixħud fis-sodda. Pietru qallu, Ena, Ġesu Kristu jfejqek, qum u ifrex is-sodda inti stess. U dak minnu fih qam. In-nies kollha li kienu joqogħdu fl-idda u f'Saron rawh u daru lejn il-mulej. F'Ġaffa kien hemm waħda mid-dixxiepli jisimha Tabita, isem li jfisser għażila. Kienet mara tagħmel ħafna opri ta' karità u għemejjel tajba. Ħabat li f'dawk il-ġranet mardet u mietet, kefnuha u qegħduha fil-kamra ta' fuq. Billi l-idda tiġi qrib Ġaffa, id-dixxiepli meta semgħu li Pietru kien hemm, bagħtu żewġ irġiel jitolbuh jgħidulu, iddumx ma tiġi saħanna. Minnu fih Pietru qam u telaq magħhom. Kif wasal tellogħ fil-kamra ta' fuq, u r-ramol kollha kienu daru miegħu, jibku u joruh lill-biesi u l-mantar li kienet għamlitilhom Tabita meta kienet għadha magħhom. Pietru bagħat il-kulħadd il-barra u niżel għall-kupreħ jitlob. Imbagħad id-dar lejn il-katavru qal, Tabita kum. Ifetħet għajnejja u malli rat lil Pietru qamet bil-qiegħda. Pietru ta' idu qajjimha, sejjaħ imbagħad lill-qaddisin u r-romol u tajilhom ħajja. Ġaffa kollha saret taf dan u ħafna emnu fil-mulej. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Xirrot lill-mulej għal ġid li jagħmel miegħi. Noll il-kalġ tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Ithemm il-mulej il-wedit tiegħu quddiem il-popli tiegħu kollha. Għażiża f'għajnejn il-mulej hi l-mewt tal-ħbieb tiegħu. Imma mulej jien qaddej tiegħek bejn il-qaddejja tiegħek. Int ħallejt l-irbit tiegħi. Lilek nofri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Xirrot lill-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi. Alleluja. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, ħafna dixxiepli ta' Ġesu meta semgħuh jitkellem fuq il-ħobs tal-ħajja qalu, qiebes dan il-kliem, min jiflaħ jisimgħu. Ġesu intebaħ waħdu li d-dixxiepli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom, dan il-kliem qiegħed ifixkilkom. Mela xi tgħidu kieku kellkom taraw lil bin il-bniedem tila fejn kien qabel. U l-ispirtu li jagħti l-ħajja, il-ġisem ma jiswa għal xejn. Il-kliem li jien qedtilkom huwa spirtu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemnux. Għax Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemnux u min kienu dak li kien se jitradih. U s-sokta jgħidilhom, kien għalhekk li jien qedtilkom
li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier ma jagħtihx li jiġi. Minn dakinhar bosta mid-dixxiepli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru wrah. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax, tridux titilqu intom ukoll. Wieġbu Xmon Pietru, mulej għand min immorru, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, u aħna minna u għarafna li inti il-qaddis ta' Alla. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Din l-aħħar sentenza ta' Pietru għandha sinifikat qawwi. U s-sinifikat qawwi jiġi anke minn dak li ġara qabel. Minn għandna l-Ġesu li qed jitkellem u jgħid li hu l-ħobż tal-ħajja u n-nies ma baqgħux jifhmuh. Kien tqil għal moħħhom, kien tqil għal qalbhom. Kif jista' jkun jiġi bniedem jgħidlek jien il-ħobż? Ġesu qed jgħidilhom ukoll biex ma jinkwetawx fuq il-ġisem, għax il-ġisem jispiċċa. Imma li jinkwetaw u li għandhom ħablu rashom huma bl-affarijiet li jibqgħu, li s-saltina ta' Alla. U hawnhekk f'dan il-kuntest dan Ġesu imbagħad jitfa' u jagħti l-libertà lil kulħadd. Meta hu qed jgħid il-verità u ma baqax qisu popolari, il-popolarità tiegħu bdiet tonqos, in-nies bdew jitilqu, ma għamilx bħalna u forsi beda jippanikja u beda jipprova jissodisfa n-nies. Ma għamilx hekk. Anzi, qal id-dixxiepli tiegħu għalhom tidux tmorru intom ukoll. Ħalla l-kulħadd fil-libertà jistgħu jitilqu. L-affarijiet ta' reliġjon tagħna mhumiex affarijiet ta' bil-fors. Ġesu jħallina, jħalli l-kull wieħed waħda minna fil-libertà tiegħu. Imbagħad ġara wara dan. Imbagħad ikun hemm Pietru li kien qrib Ġesu u kien fehem u ħass fil-qalb tiegħu li jgħidlu jagħmel dik l-istqarrija. Mulej għand min immorru. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Kemm sabiħa tgħid aħna kapaċi ngħiduha din il-kelma x'in inkunu quddiem Ġesu fil-preżenza tiegħu, qudiemu fl-Ewkaristija, fil-preżenza tiegħu fid-dar tagħna. Kapaċi ngħidu l-Ġesu int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem bħal Pietru. Di l-kapaċità laqqas tiġi minna, tiġi minn Alla u tiġi bħala don. Fil-fatt anki l-istess dixxiepli u apostli ta' Ġesu wara li qam baqgħu magħluqin fiċ-ċenaklu sax ħin imbagħad ġie l-Ispirtu Santu fuqhom. Dan l-Ispirtu Santu li qalbilhom ħajjithom u permezz tagħhom qaleb ukoll il-ħajja ta' ħafna oħrajn. Fil-fatt rajna fl-ewwel qari. Dik Pietru bil-għajnuna t'Alla jew Alla nqeda bih biex ħafna jemmnu u anke qajjem persuna li kien ilha mejta. Dan l-affarijiet ġieli jiġru fil-fidi tagħna biex il-mulej juri l-qawwa tiegħu biex in-nies temmen. Mingħajr ma nippretenduhom ejjew nħallu l-mulej anke jeqgħeda bina biex jekk ikun hemm xi ħadd il-mulej irid jagħtih id-don tal-fejqan u għaw ħafna fid-dinja, anke lajċi, bid-don tal-fejqan il-mulej jaħdem permezz tagħna. Għalhekk ejjew nitolbu l-mulej jagħtina l-għerf tiegħu u l-qawwa tiegħu. Mod speċjali issa li għadda żmien lajt u bil-mod il-mod nibdew naħsbu għall-miġja tal-Ispirtu Santu għal Pentekoste. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina dan l-għerf tiegħu biex bħal Ġesu nħallu l-kulħadd fil-libertà u biex bħal Pietru meta nħossuna liberi imbagħad verament nażlu il-mulej. U jekk nażlu lilu imbagħad hu jagħmel affarijiet kbar permezz tagħna. Fiskiet nitolbu fuq dan.
U jew issa ħut il-eżiż nkomplu rresqu talbna il-missierna tas-sema li dejjem jismana. Jew nitolbu għall-Knisja kollha, l-Papa, l-Isqifijiet, is-Saċerdoti, dak kollha involuti fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni, b'mod speċjali f'dan iż-żmien fejn ħafna qegħdin fid-djar, il-morda kollha tad-dinja, b'mod speċjali dawk li qegħdin imutu minħabba n-nuqqas ta' nifs permezz tal-coronavirus, dawk kollha li huma weġġa kull tip ta' mart ieħor. Nofrulek ukoll il dawk kollha qegħdin jieħdu ħsieb il-morda u l-anzjani. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulejn dejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu. Ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-amulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Atanasju. Aħna nistqarru l-fidi sieħa tiegħu. Nitolbuh biex ix-xhieda mogħtija minnu għall-verità tiegħek tkun ta' fejda għalina s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżoħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Alla missier li tista' kollox, tajjeb ta' ġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li inta tihom għall-merti tagħhom. Inta għallimna bl-eżempju ta' ħajjithom u tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna mdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-seb minsuġa minn ward qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli u mal-ġemma kwattrana tal-qaddisin intennu l-innu tat-tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola ta' smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għola ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħal ħobs radd il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalġ reġrat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal: ħudu jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li xerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej
inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajr, għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Giuseppe, Ġolina u Edmund, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għat lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għammel li magħhom, infaħruk u nsabħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti f'ismawet, jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex ikunu ħielsa dejjem midrub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa bil-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem qaddis Alleluia, alleluia.
Ejjew nagħmlu flimkien issa it-qalbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla l-tista' kollox, aħna nistqarru l-qawwa kollha flimkien mal-Isqof San Atanasju, li ibnek il-waħdini huwa tassew Alla. Għamel li huwa jżommna dejjem qawwijin u sħaħ permezz ta' dan is-sagrament li rċevejna, u li jgħix bisaltan għal dejjem ta' dejjem. Inmulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Wejja issa ngħidu 3 Ava Marijiet kif talbitnomna Marija minn din il-kappella. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, itlob għalina.